It-taqsima tal-protezzjoni ċivili kellha toħroġ it-tagħmir kollu tat-taħriġ mill-binja li għandha u tpoġġi kollox fil-containers wara li parti kbira mill-faċilità li għandha f'Ħalfar ingħatat lill-privat. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kellim ewlieni laburista Michael Falzon qal li dan l-iskandlu ilu jiżviluppa għal dawn l-aħħar snin u ra l-bidu tiegħu minn ftehim iffirmat f'April tas-sena 2000. U ovvjament skandaluż bla dubju li inti tispiċċa f'pajjiż fejn il-faċilitajiet li qegħdin hemm biex jintużaw mis-Civil Protection Department, l-unika faċilitiet ta' min jgħid ta' taħriġ ta' firefighting, il-pajjiż jispiċċa mingħajrhom biex jispiċċaw jingħataw b'mod dubjuż, ħanuża l-kelma dubjuż tal-istadju, lill-kumpanija privati għax xi ħaġa li ilha ġejja snin. Għalkemm fil-Parlament il-Ministru Carmif Subonnici konferma li l-Gvern kien ikkonċedda din l-art, baqa' qatt ma qal taħt liema titolu ngħatat din l-art pubblika lill-privat u l-ftehim qatt ma tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra. L-unika ħaġa li huwa fatt illi llum aħna bħala pajjiż il-civil protection tagħna m'għandux fejn iħarreġ nies għal firefighting għax dak il-faċilitajiet tal-pajjiż ingħataw mingħajr tender, mingħajr ħruġ ta' tender ukoll mingħajr effettivament xi riżoluzzjoni parlamentari lill-kumpanija privata. Bla dubju skandaluż. Michael Falzon qal li d-direttur tad-Dipartiment tal-Artijiet il-ġdid iddikjara li ma kellux jaqsam xejn u ħasel idejh minn dak il-ftehim. Waqt li d-direttur preżenti tal-Protezzjoni Ċivili irrifjuta li jiffirma u li jkollux jaqsam ma' dan l-iskandlu. Michael Falzon qal li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru wkoll jaf dan it-taħwid u għalhekk f'ġieħ it-trasparenza u s-serjetà għandu jinvestiga x'ġara u jqiegħed il-kuntratt fuq il-mejda tal-Kamra.